Il-ħadd it-tajjeb. Illum 2 ta' Lulju f'dan it-13 il-ħadd matul is-sena nilqakom għall-quddiesa mexxija mill-Arċisqof Charles Luna mill-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi. Jiċċelebraw il-Vigarju Episkopali għad-Djakonija Monsinjur Charles Cordina u d-Direttur ta' din id-dar, Dun Martin Mikallef. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin niċċelebraw din il-qudiesa tal-ħadd propju mid-Dar tal-Providenza fil-jum tal-Maratona. Nixtieq nirringrazzja lill-Eċċellenza tiegħu il-President Sinjura Vella tal-preżenza tagħkom anke bħala support tax-xogħol kollu li tagħmel id-Dar tal-Providenza. Nixtieq ukoll insellem liż-żgħażagħ li jilagħbu l-volleyball, jien ma nafx nilagħab volleyball, imma nammira il-min jaf. Il-maratona tagħhom tagħmlilna kuraġġ. Mhux biss hija okkażjoni fejn niġbru l-fondi li hemm bżonn li niġbru, imma wkoll huwa sinjal sabiħ tal-entużjażmu taż-żgħażagħ li jaħsbu wkoll f'ħaddieħor kemm hi ħaġa sabiħa. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla fil-bidu tal-Quddiesa tad-dnubiet kollha. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, inrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, tneħħi dnubiet tad-dinja il-qab tal-Padre, int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek imma wkoll li dejjem inħobbuh għax qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bisħieħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Ġurnata waħda Eliżew kien għaddej minn Sunem. Hawn kienet toqgħod mara Anja
u din ġalitu joqgħod jiekol għandha. U kull meta kien jgħaddi minn hemm kien idur għal-għanda biex jiekol hemm. U hi qalet lil żewġa, ara, jien żgura li dan ir-raġel li jgħaddi għandna sikwit u raġel qaddis ta' Alla. Ħantellawlu għorfa fuq is-setaħ u nqiegħdu fiha sodda, mejda, siġġu u mnara. U meta jgħaddi għandna ikun jista' jidħol fiha. U ġurnata waħda wasal hemm u daħal fl-orfa u raqat hemm. U Eliżew qal lil Ġeħażi il-qaddej tiegħu, x'nistgħu nagħmlula lil din il-mara? U Ġeħażi wieġbu, ja ħasra m'għandix tfal u żewġa xieħ. U wieġbu, sejħilha. U dak sejħilha u ġiet fil-bieb. U Eliżew qalilha, bħal dan iż-żmien sena inti tkun tħaddan iben. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Flimkien, it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien x'għandar fommi l-fedeltà tiegħek. Għax jien qed tjubitek tibqa' sħiħa l dejjem. B'ħass mewwiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien, it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħini l-poplu li jafjajjad bil-ferħ, li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Flimkien, it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Għax int il-foħrija tal-qawwa tagħhom, għal tjubitek nerfgħu rasna fil-għoli, għax il-mulej it-tarka tagħna, il-qaddis ta' Iżrael, is-sultan tagħna. Flimkien, it-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Mill-litra San Pawlo l-Apostlu lir-Rumani. Ħuwi, ma tafux aħna l-koll li tammidna fil-Kristu Ġesu tammidna fil-Kristu. Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-Magħmudija sabiex kif Kristu kien imqajjem mewt permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna mitna ma' Kristu li qatt ngħixu ma' Kristu, nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U miet darba l dejjem u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intkom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għal iżda ħajjina l-Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Intom ġens maħtur, sacerdozju irjali, nazzjon qaddis, biex inxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom midlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-apostli tiegħu: min iħobb lil missieru jew lil ommu iżjed minni ma jistħoqlux ikun miegħi. U min iħobb lil ibnu jew lil bintu iżjed minni ma jistħoqlux ikun miegħi. U min ma jerfa' s-salibu jimxi warajja ma jistħoqlux ikun miegħi.
min isib lil ħajtu jitlifa u min jitlef lil ħajtu minħabba bija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta xu profeta nas ta' profeta jieħu u min jilqa niedem ġust xu ġust ħlas ta' wieħed ġust. U min jagħti mqar tazza ilma friska lil xi ħadd minn dawn iż-żgħar għax hu dixxiplu tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Di li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-Mulej Ġesu. Għadna kemm smajna serje ta' kliem ta' Ġesu mhux bil-fors maqudin flimkien fi storja waħda jew qafas wieħed, bħalma jiġri f'ċerti paġni l-Evanġelu San Mattew jagħtina kliem li qal Ġesu li ftakrithom il-komunità u li ħassew kien hemm bżonn li mhux biss jibqgħu jiftakruhom imma jibqgħu wkoll jgħadduhom minn ġenerazzjoni l-oħra. Huma kliem li ħafna drabi nsibuha diffiċli nifhmuhom, imma xi tfisser tħobb il-missierek l-ommok inqas milli tħobb lil Ġesu. U xi tfisser li tħobb ibnek jew bintek inqas milli tħobb lil Ġesu. Mhux dan il-kmandament Alla li tħobb l-ommok u l-missierek hija r-raba' kmandament, x'inhu jgħid Ġesu? Nifhmu il-kelma ta' Ġesu rrid nifhmu li kienet qed tinqara meta nkitbet lil nies li kienu persegwitati li kellhom jagħmlu għażla. U Ġesu qed jgħid u l-kelma ta' Ġesu tagħmlilhom kuraġġ biex huma ma jċedux fil-prinċipji anke jekk ommok u missierek jiġħduk, jekk uludek jiġħduk. Ġesu jippreżenta ruħu ta' Alla li hu tal-liben ta' Alla li hu. Naqsu lilna nfusna imma meta ikonna l-għażliet tagħna mmexxina li żjed. U nirrealizzaw kemm aħna fin, kemm għandna bżonn il-qawwa tal-prinċipji inżommu magħhom. Anke ta' diffikultà kbira, kważi anke ta' persekuzzjoni sottili. U l-mulej di l-ħaġa ma jinsijiex. U magħha jgħod barka kbira. Għax ħafna drabi inti mingħajr ma tliet donna titlef ħajtek. U Ġesu jgħidlek tibżax, issiba. Il-mulej jidħol garanzija kull min jibqa' sod fil-prinċipju tiegħu. Akkosta kollox u jagħmel minnu għajn ta' barka għalih, għall-familja tiegħu, għall-ġens tiegħu. Ġesu jitkellem ukoll fuq dil-kapaċità li nilqgħu il-xulxin u anke nilqgħu lilu. Issa huwa għallimna aħna nilqgħu lilu meta nilqgħu lil tagħna. Hawnhekk qegħdin f'monument permezz tiegħu il-poplu Malti qed iwettaq kuljum, il-poplu Malti Wawċi iwettaq kuljum din il-kelma ta' Ġesu. Aħna nifirħu u nitolbu biex ikollna soċjetà dejjem iżjed inklusiva li għandha spazju għal kulħadd. Din l-oasi ta' akkoljenza, ta' kura, ta' sosten u hija statement li aħna nilqgħu lil kulħadd. Ma nwarbu lil ħadd. Huwa statement għażiż ħafna, jalla l-poplu Malti jibqa' jkollu l-barka ta' ambjenti bħalma hi d-dar tal-Providenza. U għandna diversi. Id-dar tal-Providenza hija eżempju wieħed ta' ħafna ambjenti f'pajjiżna fejn aħna nilqgħu tassew l-xulxin. Ġesu wkoll jinsisti mhux biss fl-imħabba leħ,
u li wieħed ikun lest jagħmel is-sagrifiċċju għall prinċipju tiegħu mhux daqshekk negattiv. Jitkellem ukoll fuq il-ħlas. Min jaf kemm il-darba inkunu fil-bżonn xi ħadd jgħinna u niftakru fil-kelma li qal Ġesu llum. Imqar jekk tagħti tazza imma friska xi ħadd minn dawn li żgħar għax hu dixxiplu tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Kultant li l-mulejn gergulu tan niltaqa' ma' jien tant nagħmel ġid hija fuq iġid din il-marra, jien tant għamilt karità, it-tifel m'għaddilix mill-eżami, kultant nagħmlu l-kalkoli aħna mal-mulej. U l-ħlas tiegħu jiġi b'mod misterjuż. U allura minflok nidħlu f'negozjat mal-mulej ejjew nintelqu f'idejn il-providenza tiegħu, imma nagħmlu kuraġġ mill-kelma li jagħtina llum. L-ewwel qari jagħtina l-eżempju ta' dik il-mara ma kellix tfal li laqat lil Eliżew u bit-tpattija kellha l-barka tal-ulijiet. Il-kelma ta' Alla li tħares lejn l-ulijiet bħala barka. Wara kollox il-ġenituri ta' dawn ir-residenti hawnhekk ilu l-ulidhom barka. Aħna wkoll inqisuhom barka. Nixtiequ nserħu ras il-ġenituri tagħhom li aħna se nidħlu bħala soċjetà, bħala knisja biex nieħdu ħsiebhom. Serħu raskom. Il-kelma ta' Ġesu li nilqgħu xulxin aħna se ngħixuha wkoll għal uliedkom. Nixtieq inserraħ il-moħħ, il-qalb, ir-ras tal-ġenituri ta' dawn ir-residenti eżistana toqgħodux tinkwetaw. Nieħdu ħsiebhom aħna u tawna. U din hija xi ħaġa li il-poplu Malti kollu ilu jagħmilha u jibqa' jagħmilha. Għaliex il-kelma ta' Ġesu hawnhekk issir ħajja. U jalla dan il-valur sabiħ li nilqgħu il-kulħadd u min hu imżejjen kif inhu mżejjen. Jalla din il-kelma tibqa' tkun realtà fil-pajjiż tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li deru dak li ma jedirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, issel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina għata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kurba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa' fl-imkien mill-Missier u mal-Liben u li tkellem fomm il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, arma mudija waħda għall-maħfra tan-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet ħajja żmien li ġej. Amen. Fid-dawl ta' din il-kelma tal-lum jew nitolbu l-ewwel nett il-grazzja li aħna nintrabtu ma' Ġesu u nħallu fidejh f'ċirkustanzi meta l-ħajja tkun diffiċli. Nitolbu. Nitolbu għal min huwa attentat jinsa l-prinċipji sodi biex minn għalih nkomdu fil-ħajja biex il-mulejja tih dawl, qawwa u kuraġġ. Nitolbu għal daw kollha li jaħdmu biex jilqgħu lil minu dajjef, il-minu batut u emarġinat
fis-soċjetà biex aħna nkunu dejjem soċjetà knisja wkoll li tilqa' lil kulħadd. Nitolbuk mulej għal dawk il-missjonarji li telqu minn pajjiżna ħallew il-familja tagħhom, il-ħbieb tagħhom, il-qraba tagħhom biex jħabbru il-Vanġelu il-bxara tajba lin-nies. Kun int mulej il-ħlas tagħhom u ħossibhom. Nitolbuk mulej għad-dar tal-Providenza, għal-residenti, għall-istaff, għal-dirigenti, għal-benefatturi tad-dar tal-Providenza. Ħares lejna u ħenna lina. Nitolbu. Ejjew nitolbu għal-mejtin kollha biex intom mulej fil-ħina tiegħek tagħhom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu mulej til-qatt tagħna u fil-ħina tina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem Kristu Sidna. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U għal inti joġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom. Għamel is-servizz tagħna jkun mixra lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Erfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnej Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li nbattulna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin nxarru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna f'lori tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna glori tas-sewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħalħot rat-ħajr qasam tad-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerattivajr tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-parti l-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bledmin koll għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek il-Papa li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn il-nubiet, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulata li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek. Tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi.
danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt taqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infej.
Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vitma qaddisa li offrejnilek u li bija tqarbilna ħalli naqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Min issa nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li f'dan il-jum ta' maratona jibbenefikaw lid-Dar tal-Providenza. Nerġa' nirringrazzja lilek, Aziz President tar-Repubblika, lilek, Mrs. Vella, tal-preżenza tagħkom li hija sabbut kbir, l-istaff lek Fader Martin fejqat. Ta' dak kollu li permezz tiegħek lill-istaff kollu lid-dirigenti tad-Dar tal-Providenza. Nitolbu ħafna għal benefatturi ta' dan il-post ħajjin u mejjin. Il-mulej magħkom. Iberikkom għal kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudsa mid-Dar tal-Providenza is-Siġġiewi. Bħalissa fis-7 residenzi tad-Dar tal-Providenza jgħixu 115 il-persuna b'diżabilità. L-ispejjeż ta' din id-dar kull sena jlaħqu 6 miljun euro u nofs. Illum qed issir maratona tal-futbol nġabru fondi propju għal dan il-għan. Min jixtieq jgħin lid-Dar tal-Providenza jista' jżur is-sit sabiħlitati.org. Grazzi tal-li kontu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.